Il-Gvern se jkun qed jinvesti 154 miljun euro fis-settur turistiku fl-2023 sabiex li l-kupru turistiku l esperjenza pajjiżna din is-sena ikompli jiġi sostnut u mtejjeb. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Bajja tal-Għadira fil-Mellieħa fejn spjega li din in-nefqa se tkun qed tagħti serħan il-moħħ għall-eluf ta' Maltin u Għawċin li jaħdmu fis-settur turistiku. U għamel aċċennu kollha l-ħidma li saret sabiex din is-sena it-turisti li żaru l-pajjiżna nefqu 86% tan-nefqa li ħallew f'Malta it-turisti fl-2019. Stqar li dan kien possibbli permezz ta' titjib fil-kwalità u l-kwantità tat-turisti li jżuru pajjiżna, hekk kif din is-sena żaru pajjiżna 81% tat-turisti li jażlu lil Malta fis-sena ta' qabel il-pandemija. Waqt li qed naraw das-settur turistiku jkompli jirkupra, l-impenn tal-Gvern huwa dak li nkomplu ninvestu, anke nkomplu nieħdu deċiżjonijiet fejn ma ttieħdux fis-snin li għaddew sabiex naraw li l-futur sostenibbli tat-turiżmu jkun verament wieħed fis-sod għall-familji u l-investituri kollha Maltin u Għawċin. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-Ministru għall-Infrastruttura Aron Farrugia li tkellem dwar l-importanza ta' investimenti fl-infrastruttura li tiġi użata minn 20 ta' nies kull sena. Fosthom hemm it-triq tal-Bajja tal-Għadira li b'investiment ta' 6.5 miljun euro qed isiru xogħlijiet infrastrutturali fuqha li ilhom biex isiru għal deċenji sħaħ. Il-Ministru Farrugia sqal li l-Gvern permezz ta' proġetti bħal dawn qed juri l-impenn tiegħu sabiex dak li hemm bżonn isir ma jibqax fuq il-karti u jsir realtà. Apparti minn hekk Farrugia spjega li b'differenza minn qabel dan il-proġett u oħrajn se jkunu qed jagħmluha possibbli sabiex wieħed jivvjaġġa mingħajr il-karozza personali tiegħu. Qegħdin naraw bidla fil-mentalità. Bħalma ħabbarna fl-Imsida Creek dan huwa proġett ukoll qed indaħħlu fih prattiċi ġodda, jiġifieri nakkomodaw il-min irid jimxi, nakkomodaw il-min irid juża t-trasport pubbliku li issa huwa b'xejn ukoll. Dak li jiġu b'mezzi alternattivi oħra trasport. Huwa temmijiet li ntlaħaq ukoll ftehim sabiex il-numru ta' proġetti infrastrutturali li jkunu għaddejjin fl-istess ħin ma jkunx wieħed kbir sabiex kull min jagħmel użu mit-toroq ma jaffaċċjax inkonvenjenzi żejda.